F'pajizna u astmat li matul is-snin saru tmien insplużjoni kawza ta' bomba. L-ewwel bomba f'pajizna tmur lura għal 116-il sena ilu, bomba li saret l-imdina riplassa tal-Pulizija. Spjegalna dwar dan l-istudjus fil-kriminoloġija edi li tana dettali dwar l-isplużjonijiet f'pajizna. Kien kustjoni, kienet kustjoni reliġjuża li eh, effett tagħha saru diversi splużjonijiet, waħda minnhom kienet ma' residenza tal isqof da' kizmin, ma' kien xarċis qof il-belt. Bomba li ħazdet li l-gvern ta' da' kizmin, e kif pajizna ma' kien xem dwar l-użu tal Il-gvern kien uffra saħan sitra rigal għal minjati informazzjoni dwar daw l isplużjonijiet u eventualment persuna inqabdet u għedlet anka periodu ta' prignerija. Attart spiega kif wara periodu twil min bombi seħet l el karotza bomba fraħal ġdijt. Wara ftit snin kellna l ewwel mara vittma ta' bomba oħra. Bomba li fħal kienet rizultat ta' argument bejn kopja. U kien inqatel persuna. Kienet saret splużjoni mal karozza tijog kif daħal u għedġaw anka u kol xinis li kienu għaddejjien f'karozza tal-linja ftit ta' snin wara inqatlet l-ewwel mara permezz ta' bomba meta żewġa għamli la bomba mal-wajer tal-inxir. Fi snin sebejn bdew l litri bomba, b'inċident minnhom wassal għal mewt ta' Sfortunatament matul li snin il-bombi f'pajjiżna komplew jintużaw u komplew ikunu mezz biex individwu jagħmel vendikazzjoni minn xi